Jumejn wara li l-Konsorzju tal-Ġurnalisti Internazzjonali ħareġ l-aħħar dettalji mill-Panama Papers, dettalji li jesponu l-involviment ta' esponenti fil-qalba tal-Partit Nazzjonalista fit-twaqqif ta' kumpaniji fil-Panama, deputati tal-Oppożizzjoni kienu skomdi għal kollox iwieġbu għal mistoqsijiet ta' One News. Skont il-kap tagħhom Simon Busuttil, il-Panama hija ġurisdizzjoni li tintuża biss għal skopijiet illeċiti. Tpoġġi flejjes kbar, tpoġġi miljuni kbar. Għalhekk jinfetħu dawn it-tip ta' kumpaniji. Minkejja żewġ protesti u ż-żewġ mozzjonijiet fl-aħħar ġimgħat, nies li sallum għadhom militanti fil-Partit Nazzjonalista u li fl-istess żmien li jenu biex waqfu kontijiet il-Panama okkupaw karigi għolja f'pajjiżna qatt ma ddikjaraw li kellhom interess f'ġurisdizzjonijiet deskritti bħala ħżiena mill-Partit Nazzjonalista. Affaċċjati b'dan kollu, id-deputati nazzjonalisti deru skomdi għall-aħħar bil-mistoqsija tagħna, iżda pjuttost komdi li sħabhom involuti fil-Panama Papers. Rispondejt il-bira u s-sarġan. Komda bija minn tiġifieri? Ġa rispondejt il-bira, ħara naqra l-risposta li tajt. Jekk kontu kumpanija l-Panama maħżiena, inti komda b'min jgħin biex jinfetħu dal-kontijiet? Jekk tkun ministru mhux suppost ikollok kumpanija l-Panama. Onorevoli, jekk kumpanija l-Panama hija ħażina, inti komdu b'min jgħin biex iwaqqafhom? Ħana rek ta' xtuġi. Ġibni inti. Ta' min hija t-tielet kumpanija, grandi jisimha. Forsi se tajni inti? Mhux inti ġurnalist? Forsi fetħom l-intermedjarji tagħkom? Mhux inti ġurnalist. Forsi fetħom l-intermedjarji Daqs tagħkom? il-min fetaħa. Komdu bihom inti? Grandi jisimha, grandi. Komdu bihom? Jekk kumpaniji li jinfetħu l-Panama maħżiena, inti komdu b'nies li jgħinu biex jinfetħu dal-kumpaniji? Naħseb li hu ħażinu illi jkollok politiċi li jkollhom investitori. Komdu b'dan l-intermedjarji li huma politiċi wkoll? Jekk kumpanija u kont il-Panama huwa ħażin, min jgħin biex jiftaħhom? Huwa tajjeb, komdu bihom? Huwa ħażin li jkollok ministru tal-gvern li jiftaħ kumpanija Min jgħin biex jiftaħ għad il-kumpanija huwa tajjeb? Min ukoll li jkollok chief of staff ta' Prim Ministru li jiftaħ kumpanija. Min jgħin biex jiftaħhom komdu bihom? Daw l-intermedjarji li qatt ma qalu simhom, li qatt ma ddikjaraw l-interess tagħhom, mhux ħażin ukoll? Meta inti tkun politiku, iktar u iktar ministru. Politiċi wkoll ħod minnhom. Iktar u iktar ministru ġo kabinett. Tajjeb? Ministru ħażin u intermedjarji oħrajn tajjeb? Jekk inti rajt il-lista tal-Wikileaks, l-unika żewġ Panama Papers. Skużani, tal-Panama. Dan il-gvern huwa mifni bil-korruzzjoni u allura dejjem. Mistoqsija ċara, inti Mistoqsija hija ċara u tweġiba. taħseb allura li sewwa li tgħin li jinfetħu dawn il-kumpaniji? Qed nitkellmu fuq gvern mifni Tista' bil-korruzzjoni. tagħti garanzija li inti ma ħdimx għal nies li huma forsi skorretti? Komdu ferm iktar mill-Prim Ministru li kien komdu b'Ministru. Għandek garanzija da mhux jaħdmu għal nies korrotti? Għanajdlek il-Partit Laburista. Mistoqsija fuq intermedjarji, nazzjonalisti. Jew nkella ktib li tweġiba u ngħidlek kien xi wieġbek. Komdu b'intermedjarji nazzjonalisti. Kont se ngħidlek li għonedda li qed tajt mhux veru. Bekk kompla joħroġ fiċ-ċar li issa nbidlet id-diska u l-Panama m'għadix ħażina. Dan naturalment sakemm ma tinvolvix persuni qrib il-Gvern jew il-Partit Laburista. U li lin mir-riga mawġa tal-Partit Nazzjonalista dak li suppost iżom l-ordni fih dan il-kamp tal-Oppożizzjoni bħal donnu qabżit l-ċinga u saħnitlu rasu. Evoli jekk kontijiet u kumpanija l-Panama maħżiena, inti komdu? Ma nagħti nkellem qed nagħmilek mistoqsija. Naħseb għandi dritt nagħmilek il-mistoqsijiet. Għandi dritt nagħmilek il-mistoqsijiet. Komdu b'nies li jiftu kumpanija l-Panama. Komdu b'nies li jiftu kumpanija l-Panama. Intom tikbu fuq id-darbtej. Uġibni l-mistoqsija, komdu bihom. Intom tikbu fuq id-darbtej. Inti m'għandekx la fejn tikdeb. Inti taqbel ma sħabi batijak li gidbet fuqi? Inti taqbel qed nagħmilek jien il-ġurnalist jien nagħmilek il-mistoqsija. Ma jien għandi responsabilità li intom ma tikdbux fuq. Għandek responsabilità li twieġeb il-mistoqsijiet. Twieġeb il-mistoqsijiet. Le, mhux min jikdeb fuqi, ma. Twieġeb il-mistoqsijiet li qed nagħmilek. Komdu b'nies li jiftu kumpanija l-Panama. Tikbu fuqi u bat inti tiġi staqsini. Komdu b'nies madwarek illi jservu ta' intermedjarji. Inti taqbel li kollega tiegħek tikdeb fuqi? Qed nagħmilek il-mistoqsija tiegħi. Inti qed tallega li qed fuqek, ma mhux dan mhux konfermat. Mhux konfermat? Xejn mhu konfermat. Qed kiteb il-speaker. Jien qed inkiteb il-speaker? Ma nafx jekk konfermat. Erġa' jdaħħal jissibek il-speaker issa. Ma issa tin il-filmat. Okay? Tista' twieġeb il-mistoqsija tiegħi? Tista' twieġeb il-mistoqsija tiegħi? Waqfu tin il-filmat? Tista' twieġeb il-mistoqsija tiegħi? Komdu b'nies li jiftu kumpaniji fil-Panama. Bil-ħabiba tiegħek kollega bħalek tikdeb fuqi? Le, wieġeb il-mistoqsija tiegħi. Mela ħallina kwiti.